L-investigazzjonijiet fil-konfront tad-deputat Laburista Rosien Kutajer qegħdin isiru u għadhom mhumiex konklużi. Konferma li d-deputat Laburista tinsab taħt investigazzjoni brabta mal-każ tas-senserija u l-konvenju fuq proprjetà fl-imdina li kien għamel in-negozjant Jorgen Fenech. Investigazzjoni saru fil-konfront ta' Rosien Kutajer? Isiru, ekku. Saru. Qed isiru. Mela, u ġew konklużi? Le. Għadhom għaddejjin? Le. Għadhom għaddejjin. Ekku. L-investigazzjoni fuq Rosien Kutajer kienet konfermata mill-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gerti waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari tal-Standards. Gerti qal li l-informazzjoni kollha dwar Rosien Kutajer waslet għand id-Dipartiment tat-Taxxa u għadha qed tiġi analizzata u se jittieħdu l-azzjonijiet li għandhom jittieħdu. Fl-istess kumitat ġie konfermat li Rosien Kutajer instabet ħatet ta' ksur ta' kodiċi ta' etika peress il-membri kollha ta' dan il-kumitat adottaw il-konklużjoni tar-rapport tal-Kummissarju għall-Standards George Hisler. Il-kumitat qiegħed jiddeċiedi u jadotta l-konklużjoni u r-rakkomandazzjoni tal-msemmi rapport K32 fil-konfront tal-Onorevoli Rosien Kutajer. Issa, wara li ġie issa timxu eżattament xejn il-liġi. Wara li ġie adottat ir-rapport botanna s-sanzjoni taħt l-artiklu 28. Wara dawn l-aħħar żvilupp il-Partit Nazzjonalista saħaq li Rosien Kutajer għandha tirriżenja immedjatament. Il-Kummissarju tat-Taxxa min-naħa tiegħu qal li fejn ikun hemm dawn it-tip ta' każijiet issir investigazzjoni u jiġu analizzati bank statements u transazzjonijiet. Id-Deputat Nazzjonalista Kerr Aquilina staqsa lil Marvin Gerti jekk baġġ għal xi nies biex jgħinu fl-investigazzjoni, iżda qal li f'dan il-każ partikolari ma setax jagħti informazzjoni jekk Rosien Kutajer koperax f'din l-investigazzjoni. Gerti qal jekk il-persuna tkun żiedet id-dħul tagħha għandha obbligu illi tafża lill-Speaker li emendat it-tax return tagħha, però fuq Rosien Kutajer ma setax jgħid jekk din sarriċ jew le. Id-Deputat Nazzjonalista Teresa Komodini Kakija staqsit jekk dan il-ħlas kienx ikklassifikat bħala senserija. Marvin Gerti jgħid li ġie aċċettat bħala dħul ta' senserija. Ġiet aċċettata bħala dħul ta' senserija. Jiena naħseb li huwa ġiet aċċettata bħala senserija. Skont dak li ġie żvelat s'issa d-Deputat Laburista Rosien Kutajer ħadet 9,000 euro minn ammont ta' flus kontanti illi laħħaq l-40,000 euro mogħtija lilha minn Jorgen Fenech. Dan il-ħlas allegatament sar bħala parti minn ftehim dwar proprjetà li kien qed isir fl-2019. Allegatament Kutajer irċevit it-tieni pagament ta' 46,500 euro fi flus kontanti għall-istess ftehim, din id-darba imħallas lilha mis-sit tal-proprjetà fl-imdina. Il-konklużjoni tal-Kummissarju l-Standards fil-ħajja pubblika tgħid li Rosien Kutajer kienet ħatet ta' ksur tad-dmir tagħha li tinkludi fid-dikjarazzjoni tal-assi il-ħlas ta' senserija fuq proprjetà li kienet se tinbih lil Jorgen Fenech. Dawn l-eluf imkien ma jsemmew fid-dikjarazzjonijiet tal-assi ta' Rosien Kutajer.